Inti Pietru, fuq din il-blata hija nibni l-Knisja tiegħi u s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Jien ninsab fit-triq għas-saċerdozju, ġuni ħafna dubju inċertezzi dwar il-Knisja u dwar il-vokazzjoni tiegħi. Ġuni mistoqsijiet dwar imma jiena x'qed nagħmel hawnhekk fis-seminarju. It-triq li naqbad hija l-veru triq tiegħi. Imma fil-ħajja li kont fiha qabel, ma kontx għaddej bl-istudju bix-xogħol tiegħi. Imma d-silta tini l-kuraġġ. Għax bħalma Kristu sejjaħ il-Pietru biex fuqu jibni l-Knisja tiegħu u s-setat tal-infern ma jelbuwiex, inħoss l-istess qed jagħmel miegħi u magħna aħna li qegħdin hawnhekk fil-mixja tagħna fis-seminarju. Naf li m'iniex perfett u naf li xi darba oħra ser niżbalja, imma naf li Kristu ser ikun miegħi, ser ikun mal-Knisja. Għax wara kollox hu stess wieħed lil-Pietru li s-setat tal-infern ma jelbuwiex. Fil-fest tal-katedra ta' San Pietru Apostlu noffrilek mulej lill-Knisja li tagħha jil-membru. Knisja li fl-istess waqt hi qaddisa u midinba, eterna u fi żmien, divina u umana.